Instabu r-rekords ta' Nick Silford f'Malta bl-isem oriġinali tiegħu. Dan kien konfermat mill-Ministru tal-Intern stess, Byron Camilleri, f'kummenti li tal-Net News meta kien mistoqsi kif Ford irnexxielu jidħol f'pajjiżna flimkien ma' sieħba tiegħu b'dokumenti folot. Jekk dak il-persuna u il-persuna li kif Malta jeħtieġ isiru aktar verifikar, però bl-isem anke oriġinali li verament huwa tiegħu instabu anke records ta' tiegħu ġewwa Malta anke għaliex saru xi checks partikolari li saqsaw xi membri tal-medja oħra kollegi tiegħek. Lura fis-7 ta' Ġunju f'Ruma kienu stabu bla ħajja mara u tarbija ta' bejn is-6 xhur u sena. Bi Francis Kaufman sieħab il-vittma u missieri tarbija jaħrab mill-pajjiż. Eventwalment l-investigazzjonijiet waslu biex sar magħruf li l-Amerikan ta' 46 sena minn Kalifornja flimkien ma' sieħba tiegħu kienu joqogħdu propju f'Malta bejn l-2023 u l-2024. Il-Pulizija Taljana u l-Pulizija Lokali qed jaħdmu flimkien sabiex jistabbilixxu ir-rabta ta' dan l-Amerikan ma' Malta. Il-kollaborazzjoni dejjem issir bejn Pulizija Maltija u dawk barranin jien m'iniex parti mill-investigazzjonijiet. Marija Borġ, Net News.